Fil-bidu ta' dan ix-xahar Spanja ħadet f'idejha il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea għas-sitt xhur li ġejjin fost il-prijoritajiet li se jkollu dan il-pajjiż Mediterranju waqt il-Presidenza fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea hemm li tissaħħaħ l-għaqda fl-Ewropa dan meta il-kontinent Ewropew għaddej minn sfidi kbar fosthom bil-gwerra fl-Ukrajna. Dan fosthom bit-tisħiħ tas-suq uniku u anke tal-pjan tal-kupru u reżiljenza li ġej minn fondi Ewropej, pjan aktar effettiv għal migrazzjoni u aktar għajnuna lill-Ukrajna. Il-Presidenza Spanjola se taħdem fuq modernizzar tal-industrija fl-Unjoni Ewropea biex tkompli tikber l-ekonomija waqt li se taħdem favur it-tranzizzjoni ekoloġika u favur l-ambjent. Fl-ewwel jum tal-Presidenza Spanjola, il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez żar l-Ukrajna fejn kellu laqgħa mal-President Ukren Volodymyr Zelensky. Dan fil-waqt li fl-ewwel 3 ijiem ta' dan ix-xahar Sánchez kellu laqgħa mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u mal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Bitħejja għal din il-Presidenza, il-Prim Ministru Spanjol kien ukoll żar Malta u ltaqa' mal-Prim Ministru Robert Abela.